Mhux faċli tifhem xi ħaġa li ma tarajiex. Il-kliewi huma parti essenzjali mill-bniedem u ħafna minna ma natux kasom. Iżda dan ma jistax jingħad għal dawk kollha li kuljum ikollhom iżuru l-isptar Mater Dei għax għandhom il-kliewi tagħhom mhux dileħqu mal-bżonnijiet tal-ġisem tagħhom. Il-mart fil-kliewi jorbtok f'rutina ta' kuljum, rutina li tqum ħafna flus u tħassarlek il-kwalità tal-ħajja tiegħek. Iżda min kull sena jagħmel sforz speċjali għal dawn il-persuni. Hemm min kull sena jagħmel kważi 2000 kilometru bir-rota fuq medda ta' 10 ijiem biss. Qed nirreferu għal Fondazzjoni Life Cycle Malta li fl-aħħar sigħat nediet il-Life Cycle Challenge għal din is-sena fil-preżenza tal-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia. L-isfida tal-Life Cycle ta' din is-sena bl-isem To Russia with Love se tibda minn Minsk fil-Belarus, tgħaddi mill-Litwanja u l-Estonja u tintemm San Petersburgu fir-Russja. Mis-17 ta' Awwissu sal-1 ta' Settembru, iċ-ċiklisti se jkunu għamlu b'kollox mal-1900 kilometru. Il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia faħħar l-impenn ta' dawk kollha li jipparteċipaw fil-waqt li esprima t-tama tiegħu li dan kollu jgħin biex il-pazjenti b'din il-marda jgħixu ħajja aħjar. L-organizzaturi tal-Life Cycle din is-sena jittamaw li jiġbru somma li tilħaq u forsi tisboq dik tas-sena li għaddiet meta kienu nataw iktar minn 100,000 euro bris il-pazjenti tar-Renal Unit fl-Isptar Mater Dei.